Fl-urbi et orbi tal-għajt il-kbir mill-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan, il-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku wassal messaġġ ta' tama u kuraġġ lil dawk kollha li qed ibatu minħabba l-effetti tal-pandemija COVID-19 madwar id-dinja kollha. B'messaġġ bil-lingwa Taljana u fi sfond ta' restrizzjonijiet, il-Papa Franġisku qal kif Kristu l-xox din is-sena qed jagħti kien spiritwali lil dawk morda u lil dawk li tilfu li xi ħadd qarib tagħhom. Cioè ancora più evidente in questo tempo in cui tutti siamo chiamati a combattere la pandemia e i vaccini costituiscono uno strumento essenziale per questa lotta. F'messaġġ ċar u profond is-suċċessur ta' Pietru għal kif kulħadd, partikolarment dawk l-aktar vulnerabbli, għandhom jingħataw l-għajnuna kura meħtieġa u anke sabiex jitlaqmu kontra l-COVID-19. Hawnhekk huwa appella lill-awtoritajiet internazzjonali sabiex jaraw u jiżguraw li jkun hemm distribuzzjoni ġusta tal-vaċċin madwar id-dinja, speċjalment fil-pajjiżi l-aktar fqar. Intant fil-messaġġ tiegħu il-Papa talab ukoll għal dawk kollha li qed jipprotestaw fil-Myanmar, għan-nies fil-Libanu u dawk fil-qilla tal-gwerra u inkwiet fis-Sirja. Filwaqt li awgura l-għajt ittajjeb lil kulħadd, l-Isqof ta' Ruma talab ukoll sabiex issa nibdew naraw il-benefiċċju tal-fejqan fix-xhur li ġejjin madwar id-dinja kollha.